Jiena George Vella, qiegħed hawnhekk narraf u nipproklama li fl-4 ta' April 2019 skont l-imsemmija Kostituzzjoni assumejt il-funzjonijiet ta' President ta' Malta. Diffiċli nispjega u nesprimi l-emozzjonijiet li qed inħoss bħalissa. Nistaqni l-akbar sentiment huwa dak ta' umiltà profonda quddiem l-inkarigu hekk għoli li joġobkom tażluni għalih. Għaddiet sena minn mindu ħadd il-ġurament tal-ħatra bħala President tar-Repubblika ta' Malta. Kienet sena mimlija avvenimenti li seħħew kemm fuq bażi nazzjonali kif ukoll dik internazzjonali. Il-bidu ta' dil-Presidenza nista' ngħid li għaddiet minn ċirkostanzi bla preċedent. Iżda fl-aħħar mill-aħħar il-poplu Malti u Awċi dejjem wara l-karattru veru tiegħu. Bla dubju ta' xejn naħseb li fost l-iktar momenti diffiċli li għaddejt minnhom kien fil-perjodu ta' Diċembru, meta nqalet kwistjoni politika bla preċedent u kelli naġixxi b'kawtela u skont kif tippermettili l-Kostituzzjoni. Li ċirkostanza ta' sew diffiċli appellajt għal kalma u biex kulħadd ikun konxu tar-responsabiltajiet li għandhom jinġarru. Eżis Maltin u Awċin, kuljum li għaddi da tikber l-istennija minni biex inkun strument biex jiġi evitat l-ar li jista' jiżviluppa jekk is-sitwazzjoni li għandna f'pajjiżna bħalissa tkompli tigrava. Bħalma tafu l-pajjiż għadda minn perjodu ta' tranzizzjoni sakemm inħatar il-Prim Ministru Robert Abela u dan kien perjodu fejn spikkat il-maturità politika tal-poplu Malti u s-sens ta' rispett lejn pajjiżna u l-valuri li nħadnu. Irrid għalhekk nirringrazzja lil kull min ikkopera biex titwaqqaf it-tensjoni bla ma tnaqsu fl-ebda ħin ebda drittijiet ċivili u l-proċess demokratiku tħalli jitħaddem. Matul da żmien żammejt is-silenzju sabiex inħalli l-ġustizzja tieħu triqitha. Fl-investigazzjonijiet li kienu qegħdin isiru dwar il-qtil tas-Sinjura Daphne Caruana Galizia, li bħalma tafu da delitt li tafa sewda fuq il-kuxenza nazzjonali u nistenna li fi żmien raġonevoli issir ġustizzja u ħaqq ma' kull min kien involut f'dan l-att atroċi. F'dak ċirkostanzi li żviluppaw dew isiru aktar appelli għar-riforma kostituzzjonali. Sirna konxi iktar fuq l-ħtieġa li partijiet tal-Kostituzzjoni jeħtieġu tibdil biex jirriflettu aħjar u iktar iż-żminijiet tal-lum u tal-futur. Infatti kien hemm parteċipazzjoni sodisfaċenti minn mijiet ta' nies li ħadu sehem fil-proċess ta' konsultazzjoni pubblika li varajt u l-intemm madwar nofs frar li batul dak iż-żmien irċivejna bosta proposti li qed jiġu analizzati. Il-pass li jmiss huwa li b'aktar konsultazzjoni pubblika inkomplu nwittu t-triq għall-Konvenzjoni Kostituzzjonali li hija ntiża biex tkompli tixpruna l-ideat li għandhom iwasslu għal abbozzi li permezz tagħhom imbagħad isiru l-emendi. L-emendi li jinħass li jkunu meħtieġa fil-Kostituzzjoni biex imbagħad dawk jgħaddu mill-Parlament tagħna. Bla dubju ta' xejn, l-iktar avveniment li ħalla impatt fuqna kien dak tal-aħħar xhur meta d-dinja ntlaqtet mill-coronavirus. Pandemija li affettwat u qed taffettwa ħażin lil bosta pajjiżi. Titmiċċina u issa pajjiżi ġirien u qrib tagħna bħall-Italja, Spanja u Franza, il-Ġermanja u r-Renju Unit. F'pajjiżna l-imxiela dal-virus qiegħda tinżamm taħt il-lenti kontinwament. Il-miżuri qegħdin jittieħdu huma f'waqthom biex il-virus ma jinferix daqqa mal-pajjiż kollu u hawnhekk rridu nimpenjaw ruħna issa biex nillimitaw ir-reperkussjonijiet fuq l-ekonomija Maltija u fuq il-ħajja soċjali tagħna. Jiena nemmen li bħalma mexxejna u bħalma nexxielna nelbu sfidi oħrajn u aktar diffiċli fil-passat, il-poplu Malti se jirnexxielu jirkupra u jkompli bir-ritmu ekonomiku li kien qabad qabel seħħet din il-mxija. Personalment, inħoss li dal-Presidenza ġabit li mhux bis-sfidi, iżda wkoll sodisfazzjoni diversi laqat li kelli matul din is-sena. Ewlien fosthom l-udjenza mal-Papa Franġisku
li kien mistenni jżur Malta wara sedina li għamiltlu meta żortu f'Settembru u li bħalissa din iż-żjara tinstab posposta għal dat oħra meta s-sitwazzjoni dinjija terġa' tiġi lura għan-normal. Kelli wkoll laqgħat pożittiva ħafna mal-President Taljan Sergio Mattarella, Reġina Elisabetta, il-Prinċep Charles, il-Ministru Ingliż Boris Johnson, il-Gran Mastru tal-Ordni tal-Kavallieri ta' San Ġwan, l-Imperatur Ġappuniż, President Awstrijak u numru ta' presidenti oħra ta' pajjiżi Ewropej kif ukoll ma' bosta dinjitarji oħra li ltqajt magħhom għal Malta. Ta' sodisfazzjon ukoll kienu l-istediniet li kelli biex nindirizza laqgħat f'universitajiet ewlenin, fosthom f'Tokyo, fi Krakovja, l-Polonja, f'Ruma u f'Londra. Lokalment ħadd pjaċir niltaqa' ma' bosta rappreżentanti mill-korpi kostitwiti Maltin. Żort bosta entitajiet pubbliċi u kumpaniji privati, kont mistieden nindirizza bosta konferenzi b'temi vari, kif ukoll irnexxiel niltaqa' ma' firxa wiesa ta' nies minn tfal għal żgħażagħ, persuni b'diżabilità, NGOs u anzjani. Il-kutat man-nies, iċ-ċans li tisma' minn fommhom l-ideat li jwaslulek, jgħalmuk u jżommok informat. Dan il-kuntatt man-nies tħoss il-pols tas-soċjetà u kif is-soċjetà tkun qed tevolvi ma' żminijiet. Kien għalhekk li matul din il-Presidenza kont xprun f'differenzi inizjattivi fosthom l-użu tajjeb tal-ilsiem Malti, il-kuxenza dwar is-saħħa mentali u fuq kollox komplejt nagħti spinta fis-settur tal-filantropija biex ma nsemmix il-patronaġġ li tajt f'tant u tant avvenimenti soċjo-kulturali u reliġjużi. Għazab hawnhekk ta' min nirringrazzja l-awtoritajiet ċivili u reliġjużi ta' kull twemmin f'pajjiżna għal kooperazzjoni u rispett li dejjem sibt minn għandhom. Matul din is-sena wkoll kelli l-okkażjoni li nżur il-pazjenti Maltin f'Londra darbtejn. L-istejjer tagħhom imissulek qalbek. Tant li jien u marti bqajna nsegwhom matul dawn it-12 xahar. Minkejja sitwazzjoni politika mwera li kienet teżisti dak iż-żmien tal-istrina tas-sena l-oħra, spikka l-altruiżmu tal-poplu Malti u Wabxi. L-avvenimenti li saru matul dawn ix-xhur fosthom l-August Moon Ball, l-Orkestra, il-Fun Run, Festa taċ-Ċitru, il-President's Ball, l-Ktib tisir mill-qalb, kampanja fl-iskejl tal-Piggy Bank u bosta inizjattivi oħra kellhom konkurrenza tajba mill-pubbliku. Ta' dan grat ħafna għaliex f'dan il-qasam waħedna ma nistgħu nagħmlu xejn. Naslu biss bil-ġenerożità, l-għajnuna, il-ħidma u solidarjetà tagħkom. Irridu nkomplu nħarsu l-qudiem b'ottimizmu. Jiena nixtieq li matul it-tieni sena tal-presidenza tiegħi l-ewwel qabel kollox neħilsu mill-pandemija tal-coronavirus fl-iqsar żmien possibbli. Fil-waqt li jitwittew l-effetti li se tħalli fuq l-ekonomija u l-ħajja soċjali ta' pajjiżna. Dan nawgura li jsir kemm jista' jkun malajr. Nawgura wkoll li jibqa' fostna is-sens ta' solidarjetà li ġabet ilna magħha din l-epidemija. Nixtieq li dawk l-appuntamenti li kellna u ħassarna jew li ġew posposti għal dat oħra, ħażjara tal-Papa Franġisku, insibulhom posthom fid-djarju tagħna. Dan kemm jista' jkun malajr. Jien nittama li la darba titbiegħed din il-marda nagħtu spinta ħalli l-affarijiet jiġu lura għan-normal kemm jista' jkun malajr. Irrid nara wkoll fix-xhur li ġejjin it-twettiq ta' riformi li attwaw iktar u aħjar dawk il-miżuri li jsaħħu s-salta tad dritt u rrid nara wkoll li tiżdied il-fiduċja fil-qasam ġudizzjarju. Se nkomplu bil-ħidma fuq ir-riforma kostituzzjonali u nittama li nlestu x-xogħol li wassalna għal biex nibdew il-konvenzjoni kostituzzjonali. Fuq kollox, irrid nara l-kamp politiku aktar iffokat fuq il-ħolqien tal-ġustizzja soċjali u l-ħolqien tal-ġid għas-soċjetà kollha Maltija u Wawċija. Matul is-sena li ġejja, irrid li jkolli wkoll iktar kuntatt ma' qdiet tal-volontarjat biex b'ħidma flimkien insaħħu l-għaqda f'pajjiżna. Fismi u f'isem Marti nirringrazzja lill-istaff kollu
tal-Uffiċċju tal-President għall-għenuna kbira li jagħtuna fil-qadi ta' dmirijietna. Nirringrazzja l-poplu Malti u Għawċi għall-imħabba u rispett li dejjem urejtuna. Fl-aħħar nett, irrid ngħidilkom li f'dawn iż-żminijiet diffiċli aħna li naqdu magħkom għaliex bħalkom qed noqogħdu d-dar u qed insegwu l-ordijiet li qed jagħtuna l-awtoritajiet tas-saħħa għall-ġittana u ta' pajjiżna. Grazzi u saħħa. Viva Malta Repubblika!